Jiena nixtieq nirringrazzja ħafna lill-organizzaturi ta' dan l-aġġornament tal-kleru, l-kelliema u l-parteċipanti kollha kif ukoll lilkom li segwejtu b'attenzjoni. Kienu 3 ijiem mimlija li żgur għenuna ħafna biex nirriflettu fuq kif nistgħu nkunu aktar saċerdoti li nisimgħu lill-Alla, lil xulxin u lir-realtà tas-soċjetà li fiha ngħixu proprju f'din is-sena meta qegħdin nenfasizzaw b'mod speċjali s-smigħ fil-kuntest tad-dokument ekklesjali Knisja Waħda Vjaġġ Wieħed. Bħala konklużjoni xtaqt insemmi dawn it-3 punti sperati mir-riflessjoni u dawn it-3 ijiem u mid-direzzjoni li l-Papa Franġisku qiegħed jagħti wkoll lill-Knisja. L-ewwel nett li aħna nkunu saċerdoti ta' disċerniment. Aħna saċerdoti dixxipli li qegħdin kontinwament f'mixja u d-disċerniment li jgħinna f'din il-mixja biex qabel xejn widnejna u qalbna jkunu miftuħa għall-Ispirtu ta' Alla kemm fil-ħajja tagħna personali kif ukoll fil-missjoni li Alla fdalna. U fid-disċerniment is-smigħ jiġi qabel il-kliem u dan jgħod kemm fit-talb meta nisimgħu l-Alla qabel nibdew inkellmu aħna fi relazzjoni ma' xulxin fejn msejħin biex nisimgħu lil xulxin qabel ngħidu tagħna ukoll fis-smigħ tar-realtà fejn qabel naraw dak li rridu nwasslu lis-soċjetà importanti li nisimgħu x'qed tgħidilna realtà. Fid-disċerniment il-protagonista jibqa' dejjem l-Ispirtu ta' Alla. Ma nsirux aħna b'dak li nagħmlu il-protagonista. Papa Franġisku jitkellem fuq kif irridu noqogħdu attenti li ma nkunux qed niċċelebraw lilna nfusna. Ibda mill-liturġija fejn kultant ikun hemm din it-tentazzjoni ukoll f'kull ħidma pastorali tagħna. Mod partikolari wkoll fil-midja soċjali biex aħna ma nkunux autoreferenzjali u anki fit-tfittxija kontinwa għal-likes. Aħna fil-ħidma tagħna kollaboraturi ma' Alla u mhux qisu Alla jidħol fejn aħna ma nwaslux. Imma huwa hu illi jrid jidher fl-istess ħidma tagħna. It-tieni punt li xtaqt insemmi huwa li nkunu saċerdoti viċin in-nies. Fil-pandemija kellna nagħmlu l-esperjenza jibsa li noqogħdu l-bogħod mill-oħrajn u l-ħin kollu nqisu id-distanzi. Hekk kellna nagħmlu biex insegwu l-miżuri neċessarji għall-ħarsien tas-saħħa u tal-ħajja tagħna u tal-oħrajn. Kellna nfittxu mezzi oħra kif inżommu l-kuntatt u kien hemm ħafna kreattività f'dan anke minn diversi saċerdoti. Tama li iktar ma tgħaddi il-pandemija aktar narfu nkunu viċin xulxin bħala saċerdoti. Saċerdoti ma' saċerdoti ġifieri. U viċin in-nies fejn inkunu fid-dialogu magħhom nitalmu minnhom anke minn dawk illi ma jaqblux magħna. Nisimgħu l-istorja tagħhom qalb is-sabiħ u liebes tal-ħajja u nakkumpanjawhom bl-imħabba fil-ħajja tagħhom. Papa Franġisku f'diskors li għamel 6 ijiem ilu spjega kif id-dinja jaċċana saċerdoti li kapaċi jikkomunikaw it-tieba tal-mulej il-minmess mad-dnub u l-falliment għal qassisin esperti fl-umanità għal rajja li lesti jaqsmu fil-ferħ u t-taħbit taħuthom għal irġiel li ħallu tmisshom il-karba ta' min qedibati. Din il-qrubija li n-nies li jittejna nevitaw ir-riġidità li nieqsa mill-umanità. Nafu kemm Papa Franġisku enfasizza kemm għandna nqogħdu attenti mir-riġidità. Papa jgħid il-veru raj ma jitbijeċ mill-poplu ta' Alla imma huwa fil-poplu ta' Alla. Jew qudiemu biex jurih triq, jew f'nofsu biex jifhmu aħjar
jew warajh biex jgħin lil dawk li jibqgħu xi ftit lura. U anki biex inħallu xi ftit lill-poplu li hu l-merħla biex xamma tiegħu jurina fejn hemm merat ġodda. Il-veru raj irid jiċċaqlaq il-ħin kollu f'dawn it-tliet postijiet, jiġifieri quddiem, fin-nofs u wara. U nixtieq naqsam magħkom l-esperjenza pożittiva ħafna wkoll tal-mixi fit-toroq. Jien nimxi regolarment inħeġġeġ lis-saċerdoti dejjem fejn tista' tmur bil-mixi tmurx bil-karozza. U eżerċizzju ta' ġid fiżikament kif ukoll mentalment imma jżommna wkoll ħafna biex in-nies. Jgħinna biex niltaqgħu ma' min nafu kultant anki ma' min ma nafux u nsiru nafuh. Ma ninnota wkoll li speċjalment fil-komunitajiet fejn dan huwa possibbli għan-nies wkoll ta' inkoraġġiment meta jaraw is-saċerdoti mexjin fit-toroq tagħhom. U t-tielet punt li xaqt insemmi l-aħħar punt huwa li jkunu saċerdoti li jinnislu it-tama. L-isfidi kbar li għaddejjin minnhom illum smajna wkoll ħafna fuqhom dawn tliet ijiem u li se niffaċċjaw fil-ġejjieni il-kumplessità tal-kultura u s-sib kontemporanju qatt m'għandhom idaħħluna fuq xortna jew jagħmluna fi kliem Ġwanni 23 fil-Konċilju Vatikan II Profeti di Sventura. Is-smih tar-realtà jurina bliema mod irridu llum infittxu nsibu l-lingwaġġ li jagħti t-tama li jara f'kull sfida opportunità biex inwasslu l-aħbar it-tajba b'mod ġdid. U hawnhekk nixtieq ngħid kelma fuq id-diskorsi tagħna u partikolarment fuq l-omeliji tagħna. U l-appell biex dawn dejjem iħallu toma ta' tama, it-ton ikun ta' tama. Lin-nies aħna maħniex imsejħin biex naddulhom il-problemi li jkollna aħna jew inżidulhom mal-problemi li jkollhom huma. Ġieli kultant ikollna issa dit tendenza li nenfasizzaw dak li hu ħażin iktar milli nuru apprezzament u ninkoraġġixxu dak li hu tajjeb. Kultant issir din issa anke biex meta nsemmu t-tajjeb tkun introduzzjoni biex ngħaddu għal dak li hu ħażin. B'attitudni ta' smigħ aħna żgur narfu it-tant tajjeb li hawn fil-ħajja tan-nies illum, kif anki proprju semma llum. Niftakru wkoll illi qabel il-kontenut ta' dak li ngħidu in-nies jaraw l-attitudni għax din jarawha b'qalbhom qabel ma jkunu jistgħu jifhmu xi ħaġa b'moħħhom. U jekk l-attitudni tkun negattiva jew li timbotta, dik se jieħdu magħhom in-nies, jekk tkun li tilqa' dik jieħdu magħhom in-nies. Għalhekk iridu narfu ir-responsabbiltà li lin-nies inwasslulhom kelma u nagħtu xhieda illi tagħtihom enerġija biex jimxu l-qudiem fil-ħajja nisranija. Jien xtaqt insemmi nagħmlu 3 punti li nkunu saċerdoti ta' disċerniment, saċerdoti viċin in-nies, saċerdoti li nislu t-tama. U nagħlaq billi nistedinkom biex fil-missjoni li Alla fdanna f'idejna inebbaħna dejjem San Giuseppe li niċċelebraw ukoll sena partikolarment dedikata lilu fi kliem il-Papa Franġisku fil-eżortazzjoni qalb ta' missier din il-figura straordinarja tant qrib tal-qagħda umana ta' kull wieħed u waħda minna, qrib ukoll tas-sejħa li Alla rid jagħmlilna. Grazzi lil kulħadd u l-Mulej jiberikna l-koll.